Dik li kellha tkun vaganza f'pajjiżna għal familja mill-Polonja spiċċat inbidlet fi traġedja, disgrazzja li ħasdet il-ħajja ta' Olivia Woźnowska. Wara tfittxija ta' aktar minn 40 siegħa nstab il-katavru ta' din it-tifla Pollakka illi kienet kaxkret bil-baħar nhar it-tnejn filgħaxija. Il-katavru ta' Woźnowska ittella lejn il-mol tal-marfa permezz tal-lanċa tal-AFM ftit qabel it-tokki ta' nofsinhar wara li t-tifla kienet ġiet lokalizzata mill-għaddasa f'qiegħ il-baħar. Il-Pulizija stess ikkonfermaw fi stqarrija li l-katavru tat-tifla instab maqbut mal-blat fil-qiegħ tal-baħar u minnu fih kienet infurmata l-Maġistrat Monika Borġgalja li fetħet inkjesta biex issa l-investigazzjonijiet qegħdin jissuktaw minnaħa tal-Korp tal-Pulizija. Kien kmieni filgħodu meta l-għaddasa mill-AFM u dawk tal-Protezzjoni Ċivili komplew bit-tfittxija fiċ-ċirkewwa għal din it-tifla Pollakka ta' 13-il sena illi jumejn ilu inġarret mill-baħar waqt li kienet qed tieħu ritratti fiż-żona taċ-ċirkewwa flimkien ma' missiera u ħuwal kbir. Dawn l-għaddasa kienu diġà għamlu tfittxija mir-ramla ta' Paradise Bay sal-lukanda li ġġib l-istess isem. Imbagħad it-tfittxija komplit bl-użu tal-lanċa Melita tal-AFM dan fil-waqt li ntużaw ukoll xi drones. Fil-post kien hemm anke diversi uffiċjali tal-Pulizija u tat Transport Malta kif ukoll backup minn Mater Dei biex għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu waslet l-aħbar traġika. L-għaddasa kienu tellaw il-katavru ta' Olivia Woźnowska biex bekk il-ftit tama li forsi seta' kellhom il-ġunituri tagħha sfumat fix-xejn, storja taqsim il-qalb illi immarkat lil din il-familja. Intant kien konfermati li l-ġenituri tat-tifla mal-ewwel ingħataw l-assistenza psikoloġika neċessarja wara it-trawma li għaddew minnha huma ġew assistiti mis-Support Response Team tal-Pulizija.